Għawdex jista' jkun destinazzjoni ta' kwalità. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija waqt żjara fil-lokalità tar-Rabat Għawdex. Inħarsu l-qoddim naraw illi Għawdex jista' jibqa' jkun destinazzjoni ta' turizmu ta' kwalità u l-kunsilli lokali tagħna illi kull fejn jaġixxu b'maġġoranza nazzjonalista jħallu effett pożittiv tajjeb kemm għalissa kif ukoll għall-ġejjieni tal-Awċin. Idrin Delija tkellem dwar ix-xogħol li għamel il-Kunsill Lokali mmexxi mill-maġġoranza nazzjonalista f'din il-lokalità. Ix-xogħol fejjiedi li sar f'dan il-Kunsill, pratikament il-pjazzett kollha li saru taħt kunsilli b'amministrazzjoni nazzjonalista, il-proġett tal-bandli u diversi oħrajn. U faħar il-mod kif il-kunsilliera nazzjonalisti kienu kapaċi jżommu kuntatt b'saħħtu mar-residenti u mal-komunità kummerċjali għal ġid tal-lokalità kollha. Tkellimna ma' min tkellimna, dorna ma' min dorna, hemm il-kuntatt personali tan-nies fit-triq, tas-sidin tal-ħwienet ta' dawk illi jaħdmu ġewwa l-Viktorja Rabat illi għandhom il-kuntatt dirett mal-kunsilliera tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-isfidi ta' din il-lokalità, fosthom it-traffiku li l-Gvern ċentrali naqas milli jindirizza b'detriment għar-residenti u t-turisti. Il-Gvern ċentrali li jibqa' jonqos milli jagħmel il-kontribut tiegħu, kulħadd pratikament jgħidilna bil-problemi ta' traffic illi Għawdex u soluzzjonijiet illi jeżistu, pjanijiet illi ħasra seta' kien hemm u li jistgħu jsiru illi jgħinu ħafna anka minħabba illi Għawdex jista' jservi iktar ta' attrazzjoni turistika. Matul iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat minn kunsilliera, deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Konsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew.